Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm qed jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Shaw, Emburg, Novi, La Naturelle, All-Italia, Valio, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Kif aħna lura l-programm ieħor jiena hawnhekk għandi l-microgreens f'idejja biex nagħmlu programm fuq il-breakfast u l-brunch. Illum għandi 4 waffles differenti gluten-free u għandi breakfast board għalikom. Narawhom ħafna iktar dal ħafna ingredienti, ħafna tomit differenti, scrambled eggs, poached eggs, soft boiled egg. Ħafna ingredienti b'tomit tajbin għal breakfast jew għal brunch. Infakkarkom qabel nibdew, tinsewx issibu riċetti fuq il-website aceline.media, hemmhekk issibu riċetti kollha tiegħi li għamilt matul dawn il-15-17 sena aceline.media u koll il-Facebook page qed jitlaw bil-followers. Hemmhekk issibu il-links kollha tar-riċetti li nagħmlu waqt il-programm tagħna aceline.media u l-Facebook page What's Cooking with Manuel, mhux hekk. Mela, illum ir-riċetti huma gluten-free. Fil-fatt, so nkunu qegħdin nużaw il-gluten-free waffles. Għandna żewġ waffles għal kull riċetta. Issa għadni kif saħħant 4 waffles hawnhekk ġo ta' ġenniex, vuri dawn nerġgħu ntuhom il-ħajja minn ġol pakkett. Sa nagħmlu, ħanibdew bir-riċetta li hija avocado, whipped ricotta, and cherry roasted tomatoes. Tiftakara minna l-whipped ricotta għal-breakfast recipe, xera li nerġgħu nagħmlu xi ħaġa simili, ma li jiena hawnhekk għandi ricotta skużawni, u jiena hawnhekk ħanitfa' ftit ricotta ġo din il-food processor. Issa, magħha ħanżid. Tiftakar ġiet vera kremuża, għamilta bil-mushrooms minn għalija, naqra żejt ta' żebbuġa, u naqra bżaru milħ. U kull ma sa nagħmlu ħanniwippjawha, nibblizzjawha flimkien. Issa din sa jkollha bħala riċetta avocado, ricotta and cherry tomatoes. Sakemm din iddur ftit, batti lesta diġà, m'għandix bżonn ħafna ħin. Ħanagħmlu hekk ara, ħanaqbad żewġ waffles u ħanagħmilhom hawnhekk fuq dal-platt. Issa tnejn wkoll sejrin fuq il-platt liħor għat-tieni riċetta. Mela, ħanagħmlu hekk, ħanqaxxar l-avocado, mela hawnhekk għandna il-whipped ricotta ġol magna, għandna ftit cherry tomatoes li sajjar ġol forn u hawnhekk ħanitfgħu issa l-avocado. Issa, importanti meta nqaxxru l-avocado, inżidu l-lumi ħalli l-avocado tibqa' ħadra għax inkella tiswiet. Mela jiena hekk qed inqaxxar l-avocado, għal din ir-riċetta għandi bżonn nofs. Ħnagħmel nofs biss. Issa din xtrajta apposta xi ftit ġranet ilu ħalli hi tkun vera ripe u fil-verità għalax ġara in-nofs li ma rridx ħarġet. Tajjeb. Okay. Mela, dik inżommu hemmhekk, ħanimsaħ waħda idejja. Issa kull ma sa nagħmlu, naqbdu sikkina, nqattaħħa slices vera rqaq. Mela din hija l-ewwel waħda sa tkun avocado, cherry tomatoes and whipped ricotta. Mela jiena hawnhekk ħaniffanja fuq din iċ-ċattja, hawnhekk għandi ftit lumi, nagħmlu ftit meraq tal-lumi fuqha. Ħanaqbdu din il-whipped ricotta, marfa, hawnhekk, neħu din minn hawn. U ħanaqbdu din il-whipped ara x'ittjubija, kremuża vera tajba. Whipped ricotta hawnhekk fuq il-waffle. Abbondanti. Dik tmur hemm.
Din hija waħda minn erba', illum se nagħmlu erba' differenti. Okay. Hawnhekk għandna dawk iċ-cherry tomatoes, ħallejthom bil-vajn hawnhekk. Xit-tjubija, how nice. It-tadamek, ħanaqsam waħda. Very nice. U nispiċċaw iktar tard bil-bajda fil-wiċċ. Mela dik hija waħda. Idejat għalikom, żdejt ta' żebbuġa u bajda fil-wiċċ. Ħanamlu il-poached jew soft-boiled egg. It-tieni waħda, it-tieni platt. Hawnhekk għandna il-waffles. Issa ħanitfgħu fuqha ftit żejt ta' żebbuġa. Hawnhekk ħanamlu ftit asparagus u għandna smoked ham, woody smoked ham, perzult. Hawnhekk għandna l-asparagus. Dan kull ma għamilt blanċjajtu. Naqri iktar minn dal-perzult. U x'taħsbu iktar tard nagħmlu la bajda din ukoll ara x'inhuma idejat sempliċi. Ara, għandna il-waffle, il-perzult u għandna wkoll asparagus. Hekk irridu nistgħu nagħmlu bajda, għandna l-oħra bil-whipped ricotta, l-avocado u t-tomatoes, iċ-cherry tomatoes. Ħan nipprepara biex nagħmlu tnejn oħra. Hawnhekk kien għamil ftit microgreens, ftit bżarru minn naqra żejt fuq dawk iż-żewġ platti hemmhekk. Mela jien hawnhekk qed insaħħan iktar minn dawn il-waffles. Kif għatilkom li nagħmlu jew ġol forn jew fuq taġen niexef ġast insaħħnuhom ftit biex nerġa' ntuhom naqra ħajja. Kif għatilkom dawn huma gluten-free. Hawnhekk għandi tnejn oħra, l-aħħar tnejn, kif għatilkom ħankunu qegħdin nagħmlu 4 platti illum. Mela għandi żewġ waffles għal kull riċetta. Iż-żewġ riċetti li jmiss għandna is-smoked salmon, il-herbed cream cheese u l-lumi u għandna wkoll il-crispy bacon u sa nagħmlu scrambled eggs. Okay? Iftakru li iktar tard qabel nagħlqu l-programm dawk ir-riklami ta' 3-4 minuti ħankun qed nagħmel naqra poached eggs u soft-boiled eggs biex inservu fl-aħħar. Okay? Ħandawruhom dawn verament issiru malaj. Tajjeb ħafna. Dawk hemmhekk. Issa ħanimsħu t-taġen għax dan sa nużawh iktar tard biex nagħmlu scrambled eggs. Mela ħanibdew bil-waffle tas-salamun. Mela ħanuża dan il-platt għax is-salamun jiġi sabiħ fuq is-skur. Mela għandna żewġ waffles, ħandellikhom hawnhekk bil-cream cheese. Bħala nfakkarkom fil-website tagħna aceline.media fejn issibu ir-riċetti kollha tal-programmi tagħna u l-Facebook page What's Cooking with Manuel. Hemmhekk intellgħu informazzjoni fuq ir-rigali, tistgħu tirbu ħafna rigali magħna grazzi għas sponsors, ir-riċetti tal-programm. Mela dak huwa il-cream cheese. Jien verament inħobb il-breakfast u l-brunch. Favorita tiegħi. Hawnhekk għandi smoked salmon li sa nagħmel ftit lumi, hawnhekk kelli lumija, ftit slices tal-lumi. Għandi waħda hawnhekk qudiemi ara. Illum mhux qed nara, ma nafx għandi. Ftit slices tal-lumi. Hemmhekk, issa naqbdu s-salamun. 1. Mesa għal min ma jħobbx smoked salmon, jien ma nħobbux fil-verità. Imma ma jfissirx li ma nagħmlilkomx riċetta bis-smoked salmon hu. Għax mhux li tħobb inti biss. Tajjeb, mela ħanimsaħ subaj għax ma nħobbx is-salamun jien. Mela, vera ma nħobbux. Salt and pepper. Għaw min ma jħobbux is-salamun affumigat. Mhux jien biss ta'.
Issa għandna dawn il-microgreens vera l-ġmil kemm huma sbieħ għal fuq il-platti. Xi ġmil. Mela ħanamlu hekk, nagħmlu naqra spazju. Xi ġmil. Ħanamlu naqra iktar. Dawn vera jagħmlu sabiħ, mhumiex għoljin, tixtri waħda minn dawn xi €1 u vera jagħmlu dissin sabiħ fuq il-platt. Il-microgreens, vera nħobbu nużawhom. Tak hekk biex nispiċċaw naqra żejt ta' żebbuġa. Isma' tas-sound kemm tajjat. Kemm tajjat jew għandkom il-koms il-volum naqroli, Issa, biex nispiċċaw. Tajjeb, u tax sa nagħmel, ħanagħmel wedġ oħra lumi. Issa jkolli impatti tagħha dik ta' talli għatta hekk jien. Mhux vera? Ma toġobniex dik imbagħad naraw. Dik hija tas-salamu. Issa ħanagħmlu l-aħħar waħda li hija tal-scrambled eggs. Mela biex nagħmlu scrambled eggs nixxejlu t-taġen hawnhekk ħanżid ftit butir. Hawnhekk sajjart żewġ trixxi bacon li sa nagħmel ħanerġa' ntihom naqra ħajja wkoll hemmhekk ġo l-istess taġen. Għandna bżonn mela żewġ bajdiet, jien ħanoħroġ żewġ bajdiet minn hawnhekk. Kemm inħobb scrambled eggs, poached eggs, soft boiled eggs, vera inħobb il-eggs bajt għal-breakfast, mela. Hemmhekk. Okay, mela dawn sejrin fuq il-platt hawnhekk, l-aħħar żewġ waffles. Biex nagħmlu scrambled eggs. Kif għadilkom il-bacon ġast qed nerġa' ntih naqra ħajja. Ġast insaħħnu ftit. Dak sejjer hemmhekk. Ħannieħi t-taġen. Okay, għandi bżonn marfa għas scrambled eggs. Ħafna nies jgħidu li menu li scrambled eggs vera tagħmilha tajba u tibqa' radba. Importanti, okay, li ma nsajruwix iż-żejjed. Hekk ġidu tistgħu tħabbtuha ġo l-ewwel. Bżaru milħ, butir, hekk ġidu naqra krema wkoll. Nifa naqra bżaru milħ u scrambled eggs jerġgħu jmorru fuq id-nar. Mela biex nispiċċawha din, sa nagħmlu scrambled eggs, il-bacon fil-wiċċ, okay? U mbagħad ħanamlu il-maple syrup, tħobbuh il-maple syrup vera jmur tajjeb. Dik inqattruha fl-aħħar ħaġa. Mela ħanagħmel scrambled eggs. Jien hawnhekk bdejt il-breakfast board qiegħed hawnhekk qudiemi vera jidher sabiħ. Intkom mhux qegħdin taraw li qed nara jien, issa mbagħad indawru. Mela hawnhekk dak kollu li meta tmur ġo lokanda jew ikollok xi breakfast, dawk l-affarijiet kollha li ssib fil-buffet. Mela għandna affarijiet ħelwin, madeleines, croissants, għandna l-crumpets, is-salamun, il-perzut, frowli, frott, nuts. Palissa qed nuża il-jamon serrano vurdiri Spanish Parma, jisu l-Parma imma huwa Spanjol, huwa kat sabiħ ħafna u hawnhekk qed nagħmel rosettes bihom. Mela, a type of Spanish ham. U dawk sejrin hawnhekk l-aħħar waħda hawnhekk. Issa hekk ma taġġilx, ma tkissirhomx kif qed nagħmel jien, imma l-ħin huwa wisq qasir. U dik tmur hemmhekk. Dawk lesti issa x'għandna iktar għandna chocolate and hazelnut sauce. U dak nitfgħu hawnhekk. U mbagħad min irid jieħu minnu. X'iktar għandna ċikkolata bajda bil-hazelnut għax il-breakfast affarijiet ħelwin ukoll, mhux just savoury. Issa din ukoll rustically nkissruha naqrek ara. Biċċiet u nitfgħuhom hawnhekk ara. Mbagħad noqogħdu nippustaw l-affarijiet sew. X'għandna iktar għandna l-brie cheese. By the way, rajtuhom dawk il-breakfast waffles li bdejna nagħmlu fil-bidu tal-programm ara kemm huma żbieħ. Qiegħda jagħti llum għall-breakfast, tal-lunch, għall-brunch, x'iktar.
Għandna l-brie, ħanamlu l-brie, mbagħad nitfgħu ftit frott u ftit affarijiet vera. Mela hawnhekk għandi l-brie, rixt il-brie u naqsmu il-brie. Issa l-brie minn nofs, nerġgħu minn nofs, nerġgħu minn nofs. Issa jien bħalissa għandi żewġ kazzola hawnhekk. Qed nagħlihom biex nagħmlu dawk il-poached eggs kif ukoll is-soft boiled eggs. U dan jiġi hawnhekk għandna l-brie, somma taħlita verament tajba. Issa li nagħmel nimla bil-frott u bil-berries. Eżempju, għandna l-frowli hawnhekk, għandna l-blueberries. Ħanagħmlu waħda bit-chocolate sauce. Mela għandna din hawnhekk. Ma nafx kemm fadal li ħin. Qegħdin jgħidu li wajda mela ħaneġ sa nagħmlu. Jien ħa nipprepara din il-board, nagħmel il-poached eggs u soft boiled eggs u niġu biex nagħlqu l-programm jibqgħu hemm. Dak il-moment fejn inservu il-breakfast jew il-brunch hawnhekk kollox lest. Mela għandna il-waffle dejjem gluten-free bi scrambled eggs, crispy bacon u nispiċċaw bil-maple syrup. Dan huwa l-favorit tiegħi, vera nħobbu. Il-maple syrup fil-ġemp hawnhekk ġo vażett. Għandna il-cream cheese bil-herbs, għandna smoked salmon u għandna hawnhekk is-soft scented egg. Hemmhekk ara perfett. U hawnhekk stajna nagħmluha boiled, jew poached jew inkella fried. Hawnhekk għandna smoked ham, asparagus u jien għamilt bajda rad boħra. U mhux hekk. U aħna lesti għallum ukoll insejt il-kbir, il-breakfast board, ara x'għandna hawnhekk jew viċinu waraw. Għandna verament dak kollu li għamel il-buffet ħelu u savoury. Għandna il-chocolate dipping sauce, frowli, il-crumpets, il-parma ham jew il-serrano ham, yogurt, bites, avocado, brie cheese, salamur, perzut, il-madeleines, il-maple syrup, blueberries, walnuts, white chocolate bil-hazelnuts, insomma dak kollu li verament fil-ħodu kmieni jew wara nofsinhar kmieni għal brunch jew għal lunch u lesti biex niklu ikla verament tajba weħedna, le, mal-ħbieb ovvjament, u l-familja. Nerġu nintaqgħu il-ġemgħa dejla għall-programm ieħor. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Shaw, Emborg, Novi, La Naturelle, All-Italia, Valio, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.